Għalkemm il-pajjiż għaddej minn mument ta' sfida riżultat tal-imxija tal-virus COVID-19, il-Parlament qed jissokta bil-ħidma tiegħu. Biex bekk, il-Gvern qed jibqa' jimbotta l-qudiem bidliet leġislattivi biex l-istrutturi tas-saltna ta' dritt u d-demokrazija f'pajjiżna ikunu iktar b'saħħithom. Tul il-jum tal-erba' liġi dwar il-ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija se tibda tkun diskussa fil-fażi ta' kumitat. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi spjega kif il-pajjiż irid jibqa' għaddej bil-programm ta' riformi tiegħu. Bil-proposta tal-Gvern għall-ewwel darba l-Kummissarju tal-Pulizija se jkun qed jinħatar wara sejħa pubblika. Din il-proposta diġà kienet diskussa fil-plenarja tal-Parlament. Illum hija ġurnata storika għaliex għall-ewwel darba wara ħafna u ħafna snin fil-Parlament ser ikun qed tiġi diskussa fi stadju tal-Kumitat liġi ġdida fejn il-Kummissarju tal-Pulizija ser ikun qiegħed jinħatar permezz ta' sejħa pubblika anke kif ġie suġġerit mill-Kummissjoni ta' Venezja. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista sa issa ħadet pożizzjoni kontra l-proposta tal-Gvern li minn barra s-sejħa pubblika tinkludi wkoll l-iskrutinju ta' kumitat parlamentari għal ħatriet pubbliċi. Iktar minn hekk il-Prim Ministru qed jirrinunzja il-vito li rikomandat li għandu jkollu il-Kummissjoni Venezja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.